Hija esperjenza sabiħa, skola li titgħallem ħafna, skola wkoll li tgħinek taħdem hands-on li għal ħafna studenti u għalija personali tgħinni. L-iskejjel l-oħra ma kellhomx il-livell ta' l-edukazzjoni hands-on bħal kif għandhom hawnhekk. Allura hawnhekk qishom jieħdu approach differenti u jekk tħelf problema mhux issa tagħmilha waħdek, jibqu miegħek sakemm tagħmilha. Dawn huma Jasmin Flores u Gilmore Borch li bi kburija laqgħuna fl-iskola vokazzjonali f'Raħal Ġdid fil-jum li din l-iskola fetħet il-bibien tagħha l-pubbliku. Hawnhekk professjonisti, ġenituri u studenti prospettivi ingħataw toma ta' kif din l-iskola tħejjel l-istudenti tagħha għad-dinja tax-xogħol. Bħal Jasmin u Gilmore, l-istudenti li jattendu din l-iskola ikollhom imħabba speċjali għas-snajja u għax l-iskola tradizzjonali ma offritilhomx triq għal ħolm tagħhom ħabtu l-bibien ta' din l-iskola. Familti kienu very supportive u l-ħassejt diffiċli biex naqta l-ħbib tiegħi li konti li nafhom issa l-iskola. Imma kulħadd kien supportive u mal-art idra sistema x'kulħadd vera welcoming hawnhekk ukoll. Iż-żewġ studenti qed isegwu kors fil-medja u wara sentejn ikunu jistgħu jsegwu kors l-MCAST fejn jistgħu jiksbu sa masters fis-suġġett tagħhom. Kollox l-iskola toffri 24 suġġett vokazzjonali differenti li inkludu l-medja, żbuħija, welding, inġinerija u kura soċjali fost oħrajn. Għas-skola bħal di mhux eżempju dejjem kitieb u qari hands-on li għalija personali u ħafna studenti hands-on iktar tara x-xogħol għalija personali. Is-sur mas tal-iskola, is-sur Mario Buġejja, spjega li hemm żewġ tipi ta' korsijiet li toffri l-iskola. Dak tal-ALP li huwa offrut tal-istudenti li għadhom lestu r-raba sena sekondarja jażlu 3 suġġetti biex jistudjaw. Huma jkollhom ukoll lezzjonijiet fil-Malti, l-Ingliż u l-Matematika. Għatu l-sena jitalmu 2 minnhom li jippreferu, mentri l-istudenti tal-ALP Plus, ġifieri l-istudenti li jkunu qegħdin jagħmlu s-sena post-sekondarja jażlu suġġett wieħed u jkomplu jistudjaw f'dan il-suġġett vokazzjonali applikat li jippreferu. Wieħed jifhem ukoll li xi studenti jsibuha diffiċli jammettu mal-ġenituri tagħhom li l-iskola tradizzjonali ma tantx tottalihom. Iżda dan m'għandu jwaqqaf lil ħadd milli jagħmel dan il-pass. Tibżax tagħmel li tixtieq qalbek u li jħossok li huwa tajjeb idħol fiha heads-on, edukazzjoni u familja l-ewwel l-importanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.